Il-palazz fejn naħdmu ngħixu ġat waħda tinkiteb li gerset il-kollha sa anke l-penxi. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-ried sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kont qed ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Aw, kif intom, bib? Rġajna lura ħna din is-sena. Kienu keċċewni s-sena l-oħra lili, imma tafu x'ġara. Qalu laqqas biss kienu jgħaddu minn ajri, reġgħu batu għalija. Tafu x'qed jiġri. Bertu sparixxa. L-istatwa buq ma nafux fejni. Jiena u qiegħda erġajt lura. Ħanaqralkom ktieb għax mingħajr kotba tafu li jien ma ngħaddix. Lellux u Peprin. Patch. Il-kelba tan-nannu Roni kella 4 tifrieħ. Kienu kollha bojjot ħalib bħal ommhom. Qishom 4 kobob tat-tajjar. Imma waqt li 3 minnhom kellhom lawn abjad pur, bla ebda taħlit. Ir-raba wieħed ma kienx abjad għal kollox. Kellu roqa sewda fuq ġenbu li minħabba fija in-nannu semmih Patch. Lill-oħrajn semmihom Snowy, Milky u Lily. Il-kol ismijiet li jfakru f'xi ħaġa għal kollox bajda. Ix-xwejjaħ ġa għamel l-ħsieb li jagħti ġeru minnhom lil Mirjam, in-neputija tiegħu, li kienet ilha tixtieq li jkollha ġeru biex trabbih bħala pett. Xtaq jagħtihula bħala rigal tal-miliet li kien riesaq ġmielu. Imma rrid qabel xejn jara jekk il-ġenituri tagħha jaċċettawx li jżommu kelb id-dar. Ommu Missier Mirjam ma kinux kontra, anzi ħadu gost li n-nannu Roni kien se jagħti wieħed mill-ġriewi lil Mirjam. Imma xwejjaħ talabhom biex li t-tifla ma jgħidulix bil-ħsieb tiegħu. Rrid li dan ir-rigal ikun għalija sorpriża sabiħa. In-nannu Roni kien iqatta ħafna ħin jilab mal-ġriewi u seta' jinduna mill-ewwel li dak l-aktar jgħod tal-Mirjam kien Patch, il-ġeru tar-roqa sewda. Meta l-miliet qorob, il-ġriewi kienu kibru biżżejjed, talmu jieklu ikel solidu u setgħu jinfirdu minn ommhom. Għalhekk l-ewwel darba li Mirjam marret iżżuru, in-nannu Roni għalilha li kien se jagħtiha wieħed mill-ġriewi bħala rigal tal-miliet. Imma meta offrilha lil Patch, deret li ma tantx ħadet gost bih. Jekk kienu xorta lik nippreferi wieħed mill-oħrajn. Nan qalbtlu b'xufta jam kemxin. Din it-teba sewda li għandu nara kera wisq. Għalija xorta waħda Mirjam, għalilha n-nannu, imma jien naħseb li Patch u l-aktar aħjar għalik. Jista' jkun li l-oħrajn iżbaħ fid-dera, imma Patch għandu l-iżbaħ karattru. Iżda Mirjam baqgħet tiġbed xuftejha u n-nannu żied jgħidilha ara jien semmur insaq ixtieli. U int oqgħod hawn ilab ftit mal-ġriewi. Meta nerġa' niġi ħdejk, għejdli li ma tkun għażilt. Tagħżel li ma tagħżel, għalija xorta. U waqt li n-nannu ma risaq ixtieli fuq in-naħa l-oħra tal-ġnien, Mirjam bdiet tilab mal-ġriewi. Fi ftit minuti ġiet fi kliem in-nannu għax Milky, Snowy u Lily donnom ma ridux jilagħbu magħha. Għal xejn sejħitilhom bisimhom għax ma marrux jiġru għandha. U meta pruvat terfaħħom u żżiel ftit bihom, ma ħadux gost.
bdew jitħabtu biex minn ideja jaqbżu fl-art u kella tniżżilhom għax beżet li jaqbżula u jweġġaw.